il-pazjent mar jara il-tabib biex jagħmillu isaqsija xi ħaġa fuq saħħtu. U wara li t-tabib eżaminaħ peress li dawn it-tnejn kienu ħbieb, spiċċaw jitkellmu fuq din l-imbirka marda pandemija li kellna. U t-tabib idur fuq liħor u jgħidlu taf li il-WHO, World Health Organization, tefet il-ħarsa tagħha fuq Malta. U qed tistaqsi, imma kif Malta? Ma kien hemm l-ebda mewt għax imwiet kollha li mietu dawk id-disa huma kollha imwiet li kienu qegħdin jistennew il-mewt imma ma mitux prinċipalment minħabba il-COVID-19. U kompla jgħidu t-tabib u ħajamlu evalwazzjoni u riċerka biex jindunaw imma Malta x'ġara eżatt. U dan il-pazjent għallu dot trid ngħidlek il-verità. Ngħidli għallu. Għallu jistgħu jiġu mhux tal-WHO u jistgħu jagħmlu riċerki kontra riċerki. Għalli għax ir-raġuni mhijiex materjali. Mhijiex xjentifika. Is-soluzzjoni hija spiritwali. U dak it-tabib ħares lejh u qallu imma x'inti tgħid eżatt. Qallu kemm jenna nitolbu. Għax Ġesu kien qalilna jitolbu. Qallu meta qed ngħidlek jitolbu mhux jiġifieri tgħid ġislimaw qaddisa illi sħaħ bil-lejl regolari biex il-mulej jitfa il-ħarsa tiegħu fuq Malta. Nisħajilkom tgħiduli imma inti fader. Inti x'taħseb? Ħansemmilkom żewġ fatti li forsi ma ntabilniex bihom. L-iktar darba Malta li sabet morda f'ġurnata bil-COVID kienet is-7 ta' April. 52 Malta ix-xukjajna meta smajnija. Imma dawn li jkunu qegħdin jinsegwu jafu li s-7 ta' April hija l-ġurnata ta' Qamar Kwinta. Tgħiduli Qamar Kwinta x'għandu x'jaqsam mal-Marta. Il-Qamar Kwinta hija l-ġurnata tal-qawwa tad-dlamijiet. Għax fil-Qamar Kwinta lil Ġesu salbuħu qatluh. Għax fil-Qamar Kwinta ħaseb Satana is-sid tal-Mart ħaseb li qatel lil Ġesu kemm kien se jeżbal. Is-17 ta' April il-festa tal-ħalina divina. F'daqqa waħda in-numri nislu għall-ewwel darba wieħed. F'dawk il-jiem kulħadd kien qed jaħseb li l-affarijiet sejrin għall-aħjar, jiġifieri skużawni, għall-agħar. Kulħadd qed jipprepara u nisimgħu fil-gazzetti, fl-aħbarijiet, fix-xandir partikolari biex nippreparaw għax il-mewġa ġejja
għax l-affarijiet sejrin jikbru. Imma kienet fil-festa ta' ħnina divina li ndunajna bil-bidla. Iva jena konvent li kienet il-ħarsa ta' Ġesu fuq pajjiżna. Ma ninsewx. Bożżajr, kulħadd iħokk ma' xulxin. Faċilment il-marda kienet tinxteret. L-ebda mewt. L-ebda mewt. Għax kienet il-ħarsa ta' Ġesu fuq pajjiżna. Imma allura il-qari tal-Vanġelu li għadna kemm smajna llum ħanerġa' naqraħulkom kif beda. Ġesu qabad iċanfar bisħieħ lill-bliet li ma wrewx indiema minkejja l-ħafna mirakli li kien għamel fihom. U jien għandur lejk u ngħidlek ara fis-semjali. Ersa lejn Ġesu. Indem. Rod ħajr u ringrazzjah ta' dil-grazzja enormi li teva fuq pajjiżna. Min jaf tiġi situazzjoni oħra u Ġesu minħabba n-nuqqas tan-diema tagħna ikun jixtieq jitfa' l-grazzi u l-mirakli imma jsib il-poplu minflok iħares leħ iħares lejh innifsu u lejn Ġesu permezz ta' dil-quddiesa ma nistħix nirringrazzjak ta' dak kollu li għandi għamilt magħna. Qed jitolbuk sabiex tilqa' it-talbiet li qegħdin nagħmlulek. Nixtieq nitlob għal Mary Nancy mill-Awstralja biex il-mulej jagħtiha l-kuraġġ li għandha bżonn. Nitolbu għar-raġel tiegħi għax għaddej minn żmien diffiċli biex il-mulej jisabru u jirranġawlu problemi fuq ix-xogħol. Nixtieq nitlob għal grazzi speċjali li l-mulej jaf bihom. Nixtieq nitlob magħkom għal min ser jagħmel xi operazzjoni diffiċli. Jien illum ser nagħmel swab test biex għadha nkun tajba għall endoskopi u fit-3 ta' Awwissu ser issilju major operation. Nitlob l-Alla u l-Madonna li ħarsuni u tkun li ta' suċċess u l-istess li dawk kollha li għaddejjin minn dak li għaddejja jien. Grazzi Sinjur Alla, waħfir li Sinjur Alla. Nixtieq nitlob għal min jaħdem xogħol perikolus biex il-mulej jaħarsu. Nitolbu għal persuna li tinsab muġuha ħafna. Nitolbu għal ruħ ġanna mifsud. Ġesu għejn li dawk kollha li għaddejjin minn żmien ibes. Nixtieq nkun solidari ma' dawk iż-żgħażagħ li xtaqgħu fil-quddiesa. Nitolbu ħafna għal kar paċi
nisbar f'koma. Wassal dan it-talbit inti Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Manna, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Naddu għall-offertorju. U naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dan mument offrut għalina l-kol. Biex fuqek tieħu tol ta' kuljum. U lej fidejk jinnati ħajti lilek. U lej fidejk għadal-ħobs u l-imbit. U lej fidejk hawn ir-rieda tiegħek. Fuq dal-artal hawn jien mulej, hawn jien. Silbietna ndawru lejn l-artal u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dan mument offrut għalina l-kol. Biex fuqek tieħu tol ta' kuljum. Mulej fidejk jinnati ħajti lilek. Birek inti mulejla tal-ħolqien kollu, għax fit-ġubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-għaddu xogħol il-bniedem, li minnu ssir għalina il-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għal-tiegħek. Birek inti mulejla tal-ħolqien kollu, għax fit-ġubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu ssir għalina ix-xorb tal-moħħ. Birek Alla għal-tiegħek. Il-qana mulejla tagħna. Li unitma qudiemek u għamel kun jaġbod das-sagrifiċċju li se jgħid nofrulek. Naddafna mulej minn soniti u d-nub tiegħi. It-tolbuħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier u li jista' kollox. Ħares mulejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek jew titolbok. U għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fid-dusija bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżuħa il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u daġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullhom kienu radulek ħajr. Għax int bibnek il-għażiż bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tas-sew jistħoqlok li l-ħejjaq kollha jaqduk. Il-miftijin kollha jfaħruk u l-qadisin tiegħek il-berkuk għal-għenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smawit u l-għadlmija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smawit. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli ta' smawit.
mal-ikbar mirakli li sejjer tagħmel. Ftħinna jnejna, ħolqu fina dak l-ħaġġ biex nossu dak li inti sejjer tagħmel. Il-ħobbs u l-imbiet li jinbidlu fil-ġisem u d-dent. Ġesu maħbub, eja salta fuq il-knisja tiegħek. Għaddiż ta' sew int mulej, inti l-għajna ta' kull tasir. Għaddes għalek nitombuk dawn offert bil-barka tal-ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex merraħ jibgħat. Ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal. Ħudu, kulu kollu dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-iklam għal-kanċi. Reġarat il-ħaj tal-disċipli tiegħu. Ħud. U xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kanċi ta' temmi. Tal-bati ġdid li jibqa' dejjem. Id-demi x-xerri tal-iku għal-maħfra. id-dem jixxeret għalikum u għal-bed minn kolla għal-maħfra ta' tnabiet għamlu ta' tifkira ti. Ruħi divinità ta' jibnek il-ħaziz Sidna Ġesu Kristu. Tbatti għal-nubiet tagħna u għal dawk ta' dinja kollha. Fġie l-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u dinja kollha. Fġie l-passjoni ħarxa tiegħu. Fġie l-passjoni ħarxa tiegħu. Għandi l-ħaġġ għall-erwien ta' dinja. تخلي الابدة قطرة ta' dennek tinxtera ta' xejn. Dan il-misteru tal-vida ta'
ixxandru bil-fer għawin tijak. Stennewk sama tiġi bil-glorja. Għalek għana namlu dan. Tifkira tal-mewt u għawin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej ħobs tal-ħajja u l-kanċi ta' salvazzjoni. Rodulek ħajtu li joġbuk tal-għana u d-dimek biex naħduk. Iċċokontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed li jenna li naħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek mix-xahda ma' dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Mal-Eġisqof Donna Charles, Eġisqof Joseph Etienne, s-saċerdoti, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar kol futna li raqdu bitama tal-għamin. Ftakar fil-mejtin kolla. Daħħalum qudiemek fid-dawl ta' sebq tiegħek. Ħenna lina l-koni ta' buk. Għatina wkoll il-wer tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-Verġni mqazza u ma' l-awwamna. Ma' San Ġusepp. Ma' San Pawl Missir. Għad-dissin protetturi kollha tagħna. Li jiexu bil-biberija tijek sa mill-bidu ta' d-dinja. Għamel li maħħom infaħruk un sabuk Ġesu Krist. Ebnek. Bi Krist. Ma' Krist. Fi Krist. Jena talilek għalla missi li tista kollox. Flimkien l-Ispiritu Santu. Kull ġieħ u glorja. Għal dejjem ta' dejjem. U flimkien jitolbu talba li għallimna Ġesu stess, it-talba tal-Missirna. Sirna li jinti fi smawiet, jitqaddis ismek, tiġi sant natek. Ikun li trid inti kif fis-sema, hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma l-affru minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull teni. Għatina fit-triba ħnina tiegħek il-baġi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem idnubu mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw il-għena u l-miċċju tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ixtieqek jissalta għawam. Mulej Ġesu Kristu li għet l-apostli tiegħek. Nħallilkom isliem. Natikom isliem. Tħares li l-bejtna. Iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslu laqda li inti trid fiha li tgħixu s-santa għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għadu l-paċi ixux. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun iswa mirsent qarbnu bihom għal-ħajja. Ħaruf tal-la. Neħib nubiet ta' dinja. Xenna lina. Ħaruf tal-la neħib nubiet ta' dinja. Xenna lina. Ħaruf tal-la neħib nubiet ta' dinja. Għatina paċi. U li Ġesu Kristu nitolbok. Li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tijak. Ma tkunx ta' kondanna lija. Iżda fejnina tijak tkun għalija ħansim il-fejn għal ta' ruħi u ġismu. Danu l-ħaruf tal-la. Danu għadak li neħib nubijiet ta' dinja. Xini għana mistiedna di l-ikla għattisa. U li ma jisħol jixtħod għattisa għaftijaj. Zdejt kelma wahda u ruħi tkun il-fejn.
naqdu ħaġa waħda ma' dawk li ma jistgħux jiġġifuk sakramentalment. Għamlu f'dal moment it-qalbina ta' xogħol. Aftaħ. Intelmu fideh. Ejdulu. Ġesu. Jiena naftak. Amen.
Dem ta' Kristus ini. Ilma tal-kustat ta' Kristus. Passjoni ta' Kristus abbarni. O Ġesu ħanin ismani. Fil-pjagi tijek għabini. Tħallini għad niferet minnek. Mill-għadu ħazin ħarisni. Fissija ta' mewti sejjali. Ġewa danek il-għani. Biex ma l-anġlu ma' disin tijek. Nfaħrek. Għal-dijem ta' dijem. Amen. Jiena mitna bniedem. Nġeddet fidejk jom immakulat. Il-wedijiet tal-mamudija tijaj. Jiena nitxħat il-sata. Niddeċidi li nimxi wara Ġesu Kristu ta' meqrib minn qabel. Marija, jiena natik qalbi. Jekk jogħġbok qabada bin-nar tal-imħabba l-Ġesu. Għamela dejjem iktar attenta għall-ġbil li għandu għall-imħabba u għall-ewwieq. Żomm il-qalb tiegħi fil-qalb safja tiegħek. Biex bekk inkun nista' nħobb il-Ġesu lill-oħrajn bil-mħabba perfetta tiegħek. Marija. Jiena nafta kompletament li nifsi lilek ġismi u ruħi l-ġi tiegħi kemm interjuri f'koll esterjuri u anke l-valur tal-ġi tal-azzjonijiet tajba tiegħi. Jekk jogħġbok. Għamel jiena b'dak li jiena dak li għandi, kont hemm jogħġbok. Ħallini kun fil-qalb immakulata mimli jaħnina tiegħek strument fidejk biex kun nista' nagħti l-akbar glorja l-Alla. Jekk nagħam, ħudni lura Ġesu. Aħsilni fid-demu l-ilma li joħorġu mill-kustat ta' Ġesu. Ejni biex qatt ma naqta' qalbi mill-lajn tal-għinina u l-imħabba tiegħu. Flimkien miegħek għon immakolata. Int li dejjem tagħmel rida tal-Alla. Jien ingħaqad miegħek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesu. Kif offri nifsu fl-Ispiritu lill-Alla l-Missija għal-ħajja tad-dinja. Amen. Sammik jien l-Arkanġlu. Tħol għalina fit-taqbida. Kun inti lajnuna tagħna kontra l-ħażen u n-nażiż tax-xitan. Irrażnu Alla tobuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra ġerew fid-dinja għat-telfien tal-erbieħ. Amen. Nitolbu. Ċivejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nisqu sigwiet lejn dan is-sakrament biex ikabbar fina qawwa salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Imbierku l-mulej roddu ħar. Immedjatament nibdew l-adorazzjoni.
O Ġesu Ewkaristija, kun inti l-ferħ u lena tajt kollha. Sirna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-semejta fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. U f'Ġesu Kristu bnu weħed sidna li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu. Twilet Marija Verġni, bata ta' tilħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuħ, mejtu difnuħ. Nizel l-limbu ma' t-tilet jum għam minn belewiet, tala f'ismawiet. Ijet innaħda l-min talla l-Missier li jista' kollox. Min għandu jirġeġi biex jagħmel ħajjin mejtin, nemmen fl-Ispiritu Santu. Fil-Knisja mqazza Kattolika, fil-xikra tal-qaddisin, fil-maħfra tal-nubiet, fil-qama mill-lewiet, fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Alla tana sma tal-tana li zejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina inti jomna, għalik isma tal-tana. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi affrinna d-nubietna. Ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbek kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-għnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u weħrem l-ara tat-tema. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-semejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisman tal-tana. Ġesu twilet għalina rrid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern
hu l-ġenna l-elwek kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-għajnuna tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru tal-batija ta' Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut ma' kolonna u ma' ħakien flaġellat. Missierna li int fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif is-semek din l-art. Slima lik Marija, bil-grazzja u l-mija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana, Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna, o Ġesu tiegħi jaffrinna l-lubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru tal-batija, meta Sidna Ġesu Kristu ġie mlibbes il-kuruna tax-xewk fir-ras qaddisa tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija,
bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb-tagħna, Ġesu twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-raba misterju tal-batija ta' Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Konsidraw ħames misteru meta Sidna Ġesu Kristu ġim sammar mas-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Nadoraw ko Ġesu mberku. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi sadnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, berk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, berk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat tal-tana, Ġesu twilet għalina biex ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għaffrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħniena,
ħajahlewa tamatana. Slim għalik il-lek inajdu għalli xaħna turufnati u li teva. Li l-lek it-tnidu għana nibku u nonfu f'dan għadwit tadmu. Ejja mela avukata tana, daw għal-inina dawk lajnin tijek taħnina. Urina wara dana turufnament, il-ġesu frott imbirek tal-ġuf tijek, oħanina, obija, oħelwa, Verġni Marija. Tlopalina għadisa malla. Skont il-fema bżonijiet tal-Papa. Sirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi santnatek. Ikun li tritint kif is-semejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimli għalmu lejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Għatijom u mulej il-mistriq ta' dejjem. Jistruħu fislin. San Giuseppe ta' qalb safja. Verġni qabel it-twelit. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimli għalmu lej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Verġni fit-twelit. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimli għalmu lej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Verġni wara twelit. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimli għalmu lej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, Iben Alla li bdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinita qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja t'Alla, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir it-tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana. Xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull ima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta malla. Mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka ta' rabta ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimlin, faraġġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri,
Sultana tal-Konfessuri, Sultana tal-Verġni, Sultana tal-Qaddisin kollha, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Sultana mtella s-sema, Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Sultana tal-Familja, Sultana tal-Paċi, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Nitolbu, u Alla, inti li rrid li ma tħabbira tal-Anġlu, li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mbierka. Li maqadsa Marija, għatina nitolbu klienna, li nistqarru għom Alla, li nkunu mejonin mit-talb tagħha, bl-istess Kristu Sidna. Amen. U Alla li f'dan is-sakrament tal-ħaġeb. Ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nilmu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek li s-semmim għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraglitu, imbierek għal-birom Alla Marija Santisma, imbierek għal-imqazza Makolato Konċizzjoni tagħha, Birek it-tluq l-rjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Birek San Ġusepp Parus kas-ismu tagħha. Birek Alla fl-Anġlu Qaddisin kollha tiegħu. Faħrumu lejntom ġnus kollha. Għax bira jitjubitu magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Wasalna fl-eluq ta' dan it-talb li ma li jitfa l-barka tiegħu fuqhom sam ta' Missier tal-Liben tal-Ispiritu Sant. Amen. Morru għexu fil-paċi ta' Kristu. Il-lejli tajjeb.